Il-Korpi Kostitwiti laqgħu il-ħatra ta' Dr Robert Abela bħala l-Mexxej il-ġdid tal-Partit Laburista u l-erbatax-il Prim Ministru fl-istorja ta' pajjiżna. Ir-reazzjonijiet bdew deħlin ftit sa mill-ewwel minuti li l-Avukat Abela inħatar bħala d-disa Mexxej tal-Partit Laburista. L-ewwel fost dawn kien hemm ir-reazzjoni tal-GRTU. L-assoċjazzjoni għan-negozji żgħar u medji saħqet li wara l-avvenimenti tal-ġimgħat li għaddew issa l-pajjiż għandu bżonn tmexxija serja u matura. Dan biex pajjiżna u l-attività ekonomika tan-negozji Maltin u Għawċin terġa' lura għan-normal. Hija offriet lid tal-ħbiberija lill-Prim Ministru l-Ġdid u offriet li minnu fih tibda taħdem mal-Prim Ministru Abela għal-ġid ta' pajjiżna, in-negozji u l-familji. Min-naħa tagħha il-Kamra tal-Kummerċ, l-Intrapriża u l-Industrija awgurat lill-Prim Ministru l-Ġdid għall-ħatra tiegħu u qalet li dan għandu sfida u biċċa xogħol importanti biex isaħħaħ l-istrutturi ta' pajjiżna. Spjegat li tħares il-qudiem li tiltaqa' ma' Dr Abela iżjed tard din il-ġimgħa fejn se tippreżenta numru ta' proposti għat-tisjieħ ta' pajjiżna. Fost dawk li awguraw lill-Prim Ministru l-Ġdid kien hemm ukoll l-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin li fi-stqarrija qalet li se tkun qiegħda taħdem mal-amministrazzjoni l-ġdida li tinnormalizza s-sitwazzjoni politika u l-effetti tal-avvenimenti tal-aħħar ġimgħat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.